Fil-Partit Nazjonalista ti kompli siru iktar evidenti u urrabi għal deċizjoni li tieħdu biex dak li rappurtajna dwaru tul ġemat ta' kampanji elettorali il-lum ti kompli kun ikkonfermat. Fost oħrajn anke dwar Marlin Farrugia, emmene jikteb publikament dwar kif mażidet ebda valur lil l-Partit Nazjonalista anke kienet elevata da' skab fil-kampanja elettorali. Wayne Hewitt kandidat fuq l-axar distrett u kun sillir kiteb ċarutont li Marlin Farrugia telat għax ġiet mill midja tal-partit u mamlet ebda differenza r-riżultat favur il-Partit Nazzjonalista. Wayne Hewitt kiteb dan wara il farruġa mesklu li toħroġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Iżda dan id-diskors mhux sorpriża. Sa' nsetra qabel elezzjoni ġenerali kien deputati parlamentari li ma daħlux għal tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li fija kien diskors ftej ma' Marlin Farruġa wara li kienet diġà zvelatuj. Blikbar telf elettorali fl istorja u b'Marlin Farrugia parti minna, attivisti nazjonalisti, issa ma juqodu qed joqogħdu lura milli jitkellmu u qed dan pubblikament. Marlin Farrugia ma l lura lanqas milli twieġeb u li l Wayne Hewitt qaltlu better luck next time. Battuta ċara l fat li sabet posta fil-Parlament u le. Biex dik li ġiet imlaqma bħala l tal-konfużjoni baqgħet toffri xwed jirrapporta anke li l elezzjoni ġenerali għaddiet.